Irriduna rawliti s-saħħaħla da bejnietna u nwarbu fil-ġemp kull zerrija ta' mibeda. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Roberta Bela lill-partit fl-Oppożizzjoni bit-tmexxija ġdida fl-intervista tal-ħadd filgħodu fuq One. Jien nemmen fil-politika tal-aqda u fil-konverġenza tal-idejat. Li dan il-pajjiż mhux semmexxuh il-quddiem billi ndaħlu ż-żerrija tal-firda, imma billi ndaħlu l-aqda. Dan u qed nagħmlu jien flimkien mat-tim tiegħi, flimkien mal-Kabinett, Ministri, Segretarju Parlamentari li qed naħdmu favur pajjiż wieħed. L-għada tal-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru stidel lil Bernard Grech sabiex iboġġu bil-qiegħda flimkien u jiddiskutu idejat prinċipju temi ewlenin li jistgħu jieħdu lil Malta l-quddiem. Fl-intervista Roberta Bela għal ju kien għadu jibqa' kburi li ju Malti. Tistħi li inti Malti? Aħna għandna xi nkunu kburin across the board li aħna Għawċin u Maltin. Ma tarax, jien immur il-Kunsill Ewropew. Kif dejt fil-bidu, il-filosofija ewlenija gburi li jien Malti, bekk iġġib ir-riżultati. Il-Prim Ministru rringrazzja lil Adrian Deli għall-ħidma tiegħu fl-aħħar tliet snin. Intant dwar l-immigrazzjoni il-Prim Ministru qal li x-xahar li għadda f'Malta ma daħalx lanqas migrant wieħed u saħaq li pajjiżna se jinsisti biex dawk l-immigranti li daħlu s-sibt imorru lura. Inħabbar illi f'Settembru xahar problematiku għall-immigrazzjoni din is-sena. Ġifi f'Settembru li għadu kifala, ma kellniex wasla ta' immigranti regolari wieħed f'pajjiżna. Xejn, f'Settembru irnexxielna nżommu l-waslit kollha ta' immigranti lejn pajjiżna. Il-bieraħ waslu 38 ruħ, jidher illi huma mill-Marokk. Il-politika tagħna hija waħda ċara. Dawn it-38 ruħ iridu imorru lura lejn pajjiżhom. Hawnhekk il-mexxej Laburista appella lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sabiex l-Oppożizzjoni żomma l-prinċipju tal-Gvern fuq l-immigrazzjoni, dak li Malta hija mimlija u ma tiflaħx aktar il-piż tal-immigranti. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kemm kienet kruċjali l-għajnuna finanzjarja tal-Gvern fl-imxija, partikolarment il-vouchers tal-100 euro, u referan nuqqas ta' qatt f'pajjiżna xi ħaġa li tikkuntrasta ma' pajjiżi oħra Ewropej. Meta tkellem dwar l-irwol kruċjali tal-mara fis-soċjetà Malta u kif Gvern Laburista qed jagħmel minn kollox biex iboġġi lill-mara fuq quddiem, il-Prim Ministru referra għal-mekkanizmu li permezz tiegħu il-Parlament se jara aktar rappreżentanza femminili.